Wara li ġie fit-tmiemu il-proċess tal-elezzjoni każwali awtomatikament kienu magħrufa s-sitt deputati nisa tal-Partit Nazzjonalista li ġew eletti bil-mekkaniżmu tal-ġeneru. Dawn huma Janice Ketħuti, Paula Mifsud Bonnici, Julie Zara, Bernice Bonello, Claudette Buttigieg u Eve Borg Bonello. Fatt interessanti huwa li Eve Borg Bonello li għandha 18-il sena se ssir l-iżgħar deputat eletta fl-istorja ta' pajjiżna u possibilment se tkun l-iżgħar deputat fid-dinja kollha li sservi f'Parlament. Minn fost dawn is-sitt deputati nisa hemm 3 deputati ġodda li ġew eletti fil-Parlament Malti għall-ewwel darba, filwaqt li 3 l-oħra servew bħala deputati fil-leġislaturi li għaddew. Intant anke f'isem il-Partit Laburista ġew eletti 6 deputati nisa grazzi għal dan il-mekkaniżmu. Id-deputati ġodda fuq in-naħa tal-Gvern permezz ta' dan il-mekkaniżmu huma Alicia Buġejja Sajd, Cressi Dagalja, Abigail Camilleri, Amanda Spiteri Grek, Naomi Kakija u Davina Sammut-Hili. Dan se jwassal biex fil-Parlament Malti ikun hemm total ta' 22 mara minn fost 79 deputat.